biex issegwu minu tiġdid fit-Teatru Malti li hija proprju l-ewwel attività li qed tiġi organizzata mill-Laqda tal-Malti bħala parti mill-Festival Nazzjonali tal-Ktieb organizzat mill-Kunsill Nazzjonali tal-Ktieb. Nibda billi nintroduċi l-mistednin li għandna magħna llum għal din id-diskussjoni Dr. Marco Gallia, lettur illi riċerka u pubblika estensivament dwar it-Teatru Malti, Sean Baħaġar, id-direttur artistiku tal-Kumpanija Nazzjonali Teatru Malta, u Simon Spiteri, direttriċi ta' Du Theatre li hija wkoll kittieba, attriċi u edukatriċi. Lejla tajba. Nixtieq nibda billi ħankun ftit onesta malli rajt it-titlu għat-taħdita tal-lum ħadd ftit qata'. Għax kieku kellna nitkellmu dwar it-Teatru Malti, naħseb għandna saħada jew pitada jew il-ġimgħa d-dieħla nitkellmu. U għalhekk proprju llum se nkunu qed nitkellmu ftit iktar fuq it-teatru bil-Malti, allura it-teatru bil-lingwa Maltija. Xtaqt nibda bik, Marco. Tista' tgħidilna ftit dwar l-oriġini u l-iżvilupp tat-teatru bil-Malti, x'forom, x'kittieba qed nitkellmu fuqhom meta qed nitkellmu fuq it-teatru bil-Malti? Jekk qed nitkellmu fuq l-oriġini teatru formali għandna storja ta' kważi 200 sena issa. Bdejna fis-snin 30 snin 40 tas-seklu 19 u naħseb minn hemmhekk kellna b'mod konsistenti żvilupp fit-teatru. Bdejna bit-teatru popolari, bil-farsa, bil-dram, melodram kważi kważi. Kien teatru popolari ħafna għaliex kien prattikament l-unika forma ta' divertiment illi kellu l-poplu. Sakemm imbagħad bdew jaslu forom oħrajn ta' divertiment, iċ-ċinema, it-television, eċċetera, u l-sports, illi waslu teatru jerġa' jaħseb x'għandu suppost ikun qed jagħmel u naħseb hemmhekk imbagħad iktar milli seħħ qabel jibda jiżviluppa forom li huma impenjattivi illi ifittex min jagħżel li jmur it-teatru mhux min imur it-teatru issa sempliċement għax dik hija l-unika ħaġa li tista' toħorġu mid-dar. U anki bħala dawk li kienu qed jħolqu dan it-teatru ġifieri jekk qed nitkellmu fuq dak li beda, dak li qed inti it-teatru forsi tal-komunità wkoll dak qed nitkellmu teatru li kien kważi qed jiġi kreat mill-poplu nnifsu. Ekku, jekk imorru lura lejn il-bidu ma kinux nies imħarġa. Aktarx kienu nies li jaraw it-teatru professjonali, inti għalhekk naħseb tajba minn dik it-distinzjoni. Teatru f'Malta kellna ħafna qabel is-seklu 19, imma kien teatru professjonali li kien juża Taljan, teatru tal-opera l-iktar. Issa il-Maltin li jridu jagħmlu teatru fil-bidu, aktarx kienu jħarsu lejn dawn in-nies, jaqraw xogħol ta' kittieba professjonali u jippruvaw jimitaw. Hemmhekk jibda t-teatru tagħna. Naturalment ma baqax hemmhekk għall ħares. Imma dawk il-passi kienu importanti, kienu l-unika possibilità li kellhom in-nies fil-komunitajiet kif qed tgħid int illi joħolqu grupp ta' ġuventur ġeneralment illi kienu jsibu spazju u kif jistgħu kienu jtellgħu spettaklu illi kien ikun għall-komunità tagħhom biss. Kull komunità kellha teatru tagħha. Għal kważi 100 sena dak kien biżżejjed għal dawk il-komunitajiet, ma naturalment iż-żmieni tinbidlu mbagħad kellhom jiġu teatru letterarju, teatru li huma magħmul minn nies li għandhom taħriġ professjonali, iktar teknika li daħal ġifieri dawk l-affarijiet ġew ma' żmienhom. U allura meta qed nitkellmu għat teatru iktar professjonali, kif qed tgħid inti li żviluppa forsi bdew ħarsu iktar leħ bħala dak li għandu jkun it-teatru, fuq min qed nitkellmu, min huma l-ġiganti tat-teatru bil-Malti? Għandna ħabta isna ngħidu ġrad f'daqqa u ġeneralment ngħidu ġrad fis-snin 60 ma' Francis Ebejjer. Parzjalment huwa veru, però għall-inqas minn immedjatament wara l-gwerra kellek ħafna nies li kienu qed jaraw ma nistgħux nibqgħu sejrin hekk, ma nistgħux issa n-nies li qed jarawna nbidlu m'għadhomx jaċċettaw l-affarijiet li kienu tajbin biżżejjed qabel il-gwerra, issa rridu intellaw il-livell b'xi mod. Ora pereżempju kellek nies bħal Nicole Biancardi li hawnhekk qed nitkellmu fl-ambitu tal-Malti, illi kien attur, kien jirrexta mal-indipendenza, imma kien ukoll interessat ħafna fil-lingwa. Illi beda jipprova joħloq konkorsi
biex daw il-kumpaniji ta' dilettanti li semmejna qabel jikkompetu kontra xulxin u jaraw kif se jtejbu il-livell. L-istess ħaġa qed tiġri anki f'ambjenti oħrajn, pereżempju bil-Malta Drama League li ma kinux daqshekk interessati fil-Malti ma iktar kif tagħmel it-teatru. Allura għandek daw l-iżviluppi li mbagħad waslu għal dak li ġara fis-snin 60 u fis-snin 70. Ġifieri Bejjer naħseb illi kien l-ewwel wieħed illi prova joħloq diskors li huwa professjonali fis-sens li kien biddel il-mod ta' kif anki jippratikaw l-atturi, eċetera, eċetera. U ovvjament mexxa l-livell tal-kidba għat-teatru għal-livell ieħor. Imma mbagħad għandek nies li qed jagħmlu teatru bħalma kienu pereżempju l-atturi fis-snin 70, atturi il-kumpanija atturi, illi pruvaw joħolqu sistemi illi permettu t-teatru professjonali jew l-inqas semi-professjonali. Ġifieri hemm diversi passi li wasluna fejn aħna llum. U ovvjament li huwa interessanti kważi kważi huwa li t-tnejn li huma għadhom jeżistu, ġifieri teatru tad-dilettanti, teatru li jsir fil-komunità għadu ħaj, għad għandu forum differenti, forum li forsi ġejjin anke minn dak iż-żmien tal-oriġini tiegħu, imma ovvjament għandek imbagħad kittiba bħala Bejjer li kwettejt inti llum ir-relevanza tagħhom kważi kibret u kompli tiżviluppa bil-osservazzjonijiet tagħna u ta' min jagħmel it-teatru. Grazzi, Sean, naf li wieħed mill-isforzi ta' Teatru Malta huwa il-promozzjoni wkoll tal-użu tal-lingwa Maltija. Naf li għandkom il-proġett tal-klassiċi, pereżempju, fejn kellkom proġetti bħal ta' Pinter, ta' UNESCO li ġew tradotti bil-Malti. Għalfejn ħassejtu din il-ħtieġa illi toħolqu teatru bil-Malti? L-ewwel nett hekk ma noħolqux teatru bil-Malti aħna ma joħolqu ħadd. Fis-sens hekk ma noħolqux teatru bil-Malti, Teatru Malta li hija Kumpanija Nazzjonali ta' Teatru mhux bħal lingwi oħra ma joħolqu ħadd. Għandna responsabilità ħafna akbar. Ovvjament, statistikament ukoll rajna l-maġġoranza tal-poplu Malti jippreferi teatru bil-Malti u nippruvaw dik tkun mera fil-programm. Ġifieri naraw li noħolqu teatru bil-Malti, ma noħolqu ukoll teatru bil-Ingliż u anke teatru mhux verbali. Però semmejt il-proġett klassiċi, jekk dik id-domanda hija fuq il-proġett klassiċi wkoll hija il-valur li nar hemmhekk huwa li bħala canon of work, jiġifieri tal-Ewropa manka tad-dinja tat-teatru, ma naħsibx li traduċejna biżżejjed. Naħseb illi fl-istorja tat-teatru Malti dejjem wera illi minħabba forsi il-fatt li aħna gżira naħseb ċertu trends, ċertu stili esperimentajna bihom tard, inkluż Francis Bejjer. Jiena naħseb jekk taqra Boulevard ta' Francis Bejjer ċara illi kien qara Rinoċeronti Waiting for Godot. U ġie ispirat minnhom it-tnejn, għalhekk kienet parti minn raġuni li għamilna Boulevard u Rinoċeronti wara xulxin. Naħseb li dik qed tinbidel illum il-ġurnata permezz tal-internet, safar u hekk l-artisti qed ikunu aktar preżenti ma' xulxin, speċjalment fuq skala Ewropea, però r-raġuni kienet illi naħseb illi importanti tifhem ċerti affarijiet bil-lingwa tiegħek. Jiġifieri li x'qalu Pinter, x'qalu Ionesco, x'qalu l-kbarat tat-teatru, naħseb illi jekk ma nifhmuhx bil-lingwa tagħna wkoll nkunu b'xi mod tlifna ftit minnu. Dawn huma xogħlijiet tradotti għal lingwi ħafna lingwi, għalfejn mhux bil-Malti. U tħoss li hemm xi differenza bejn ġifieri it-tip udjenzi wkoll li jattendu dit-tip ta' teatru, ġifieri jekk qed nitkellmu fuq il-proġetti klassiċi tagħkom, mbagħad proġetti li huma kompletament ġodda bil-Malti, tħoss li forsi aktar l-udjenza tat-teatru li hija interessata fil-proġetti klassiċi jew anki permezz ta' dik l-inizjattiva rnexxielkom tiġbdu udjenzi li forsi ma kinux ħajjeġu kieku dik il-produzzjoni saret bl-Ingliż se ngħidu. Sfortunatament iva, le, nħoss li hemm differenza. Pruvajna nwasslu iktar billi anka nużaw postijiet differenti, morna fit-teatru ta' Mount Carmel, eżempju, però naħseb illi l-udjenza tat-teatru hija aktar ħabiba tat-teatru klassiku, naħseb illi hemm ċertu biża' u forsi illi jaraw aktar edukazzjoni. Ifimni, jiena wieħed minn dawk illi nemmen illi t-teatru
m'għandux udjenza, għandu udjenzi bħall-ikel. Ġifieri inti ma tistax tħobb kollox, għas jiena ma nħobb kollox. U meta tkun direttur artistiku ma tipprogrammax għalik, ma tipprogramma kemm għall-artistu kemm għall-udjenza. Imma li qed ngħid ġifieri kieku kelli nipprogramma għalija biss ħadd tagħmel stil ta' teatru, ġifieri l-istess fl-udjenza. No ħażlu xi ħaġa minn oħra, ġifieri m'hemmx regola li bil-fors irid jogħġbok it-teatru klassiku, però t-teatru klassiku huwa materjal li mbagħad direttur jew grupp jista' joħloq affarijiet differenti bih. Imma naħseb li sfortunatament bħalissa jekk ikolli ngħid l-opinjoni tiegħi fuq min imur l-aktar jara teatru klassiku, hija l-udjenza iktar ħabiba tat-teatru iktar milli dik ġdida. Tajjeb, Simon, bla dubju ovvjament għal min isegwi teatru inti xi sem ġdid fuq il-palk iddereġejt, ktibt, però l-ewwel mistoqsija tiegħi għalik hija iktar mill-lenti tiegħek bħala persuna involuta fil-qasam tal-edukazzjoni wkoll. Mill-lenti tiegħek bħala edukatriċi, xi tħoss li hu l-atteġġament ta' dawk li għadhom jibdew fid-dinja tat-teatru lejn it-teatru bil-Malti, ġifieri huwa kkunsidrat forsi cool li tikteb u tipproduċi jew inkella hija xi ħaġa li dak li jkun jibża ftit minnha? Jiena naħseb illi hemm bżonn isir premessa qabel ma nirrispondi din mistoqsija illi inħoss illi l-affarijiet kif forsi huma issa diġà bdew jinbidlu minħabba xi ħaġa bażika importanti ħafna illi inti bħal kollox iktar kemm oġġett bniedem trawmu minn kmieni, iktar ovvjament imbagħad ħajkun hemm effett il quddiem. U jiena nħoss li bħal kollox nsemmuha ħafna drabi li l-edukazzjoni tibda mill-iktar età żgħira possibbli li tista'. Il-teatru mhux estran għal dal-kunċett u nħoss li f'dawn l-aħħar 10 snin fuq livell ta' teatru għal minnu għadu żagħżugħ jew għadu żgħir kien hemm qabża kbira ta' kemm kwantità kif huwa l-kwalità. Ġifieri dik diġà nħoss jiena illi diġà llum il-ġurnata hemm ġenerazzjoni ta' nies żgħażagħ illi għad-differenza tiegħi pereżempju it-teatru esperjenzawh. U esperjenzawh kemm bil-Malti kemm bl-Ingliż. Għaliex għax kien hawn l-opportunità li jekk mhux joħduhom tal-familja lanqas ħaduhom l-edukaturi tagħhom mill-iskola. Ġifieri dik diġà nħoss għamlet differenza kbira. Ovvjament, fejn jidħol it-teatru bil-Malti, ma nafx forsi xogħol jista' jgħidlek, ma naħseb statistikament xorta qatt ma naħsibx li ikonna ħafna iktar teatru bil-Malti probabbilment illi miktar bl-Ingliż. Jiġifieri iċ-ċans ta' bniedem li jasal għandna biex jibda t-taħriġ tiegħu fuq livell teatrali, ovvjament x'imkien teatru raħ biex ispiraħu u ħabbu ħafna drabi jkunu anke forsi marru ġo skejjel ta' drama meta kienu żgħar. U iċ-ċans huwa illi l-ewwel laqgħa tagħhom ma' test probabbilment ser ikun bl-Ingliż. Allura ħafna drabi meta jkunu jiena naħdem maż-żgħażagħ l-aktar, ġifieri jkunu diġà qed jiffurmaw l-opinjonijiet tagħhom. Allura ħafna drabi hemm l-idea tat-teatru bil-Malti tkun naqra sfida biex tintroduċiha, u ħafna drabi tkun sfida purament jew għax raw ftit xogħol bil-Malti, jew għax ikollhom perċezzjoni ta' x'inhu teatru bil-Malti li ħafna drabi laqas biss ikun minnu, jew forsi għax ikunu raw xi ħaġa waħda ta' stil partikolari u jaħsbu li teatru Malti huwa kollu hekk. Allura nħoss hekk hemm dik naqas sfida ekstra. Però jiena dejjem ngħid l-aħjar mod biex bniedem iġġibu miegħek hija li t-teatru tesperjenzah. Jiġifieri il-mument li jesperjenzaw biċċa xogħol bil-Malti tajba fl-opinjoni tiegħi tkun irbaħthom. Allura hemm taħlita nħoss jiena ta' attitudnijiet fejn jidħol it-teatru bil-Malti, però kif qedlek fil-bidu, inħoss li diġà qed tinbidel ħafna minn meta kont għadni żagħżugħa jiena qed nieħu t-taħriġ tiegħi għax it-tip ta' xogħol li hawn li tista' tara l-opportunitajiet huwa ħafna iktar vast ovvjament illum il-ġurnata minn 20 sena ilu pereżempju. Kważi qed ngħidu huma iktar esponuti wkoll għat-teatru. Bla dubju, esponuti fil-ħajja tagħhom ta' kuljum għax kif qed ngħidu l-opportunitajiet meta inti tkun student. Inti f'liema skola inti ġifieri u mill-liema background ġej, iċ-ċans li inti fl-esperjenza tiegħek skolastika ħatara xi ħaġa ta' teatru hija ħafna iktar kbira minn meta kienet 20 sena ilu. U ovvjament l-internet insomma, l-koll nafu x'għamel fil-ħajja tagħna ġifieri. Għandu tajb ukoll. U allura meta qed ngħidu ġifieri għax qed nitkellmu fuq li huma esponuti iktar kif qed tgħid inti hemm iktar aċċess possibilment ukoll, ħammur lura ftit tat-titlu.
għawmin u tiġdid fit-teatru Malti. Kemm tħossu li hija relevanti forsi li ngħidu li sar għawmin fit-teatru Malti, ġifieri sar għawmin, forsi aħna għandna iktar aċċess għat-teatru bil-Malti, ma nafx x'inhu maħsibijiet tagħkom fuqha. Jiena l-kelma għawmin nassoċja ma' żmien ħafna iktar qabli. Ma naħsibx li naħseb il-movement għawmin letterarju ġini frasi. Fejn kien hemm ukoll nies li għamlu teatru kienu ikoni tat-teatru bħal Marezzo Pardil-Mulej. Però tiġdid naħseb li kelma toqgħod aħjar għal xi tiġri issa. Jiena naqbel ma' Simon, jiena statistikament kont qed nitkellem min-naħa tal-udjenza. Min-naħa ta' min jagħmel it-teatru naqbel li hemm problema u ma tantx nitkellmu dwarha. Il-fatt li ħafna jiġu mit-taħriġ isir bl-Ingliż, inkluż dak li ġej minn entitajiet tal-Istat. Entitajiet tal-Istat, ġifieri nista' nsemmi, jiena li teatru Manuel, meta tara proġetti li kontinwament fejn jidħol taħriġ qed isiru bl-Ingliż, għalija problema. Minħabba l-fatt li mbagħad toħloq ċertu żbilanċ automatiku u jkollok klikek automatiċi f'sens ta' nies li ħarġu minn grupp jitkellmu bil-teatru bl-Ingliż, allura jdumu biex ikunu iktar ħbieb tat-teatru bil-Malti. Mhux jiġifieri klikek f'termini ta' negattiv ta' qed ngħidlek il-klikka normali, il-klikka f'terminu pożittiv ġifieri. Imma teżisti, imma ikollok dawk li jekk tara dak li jissejħ il-Malta Drama Center illi jgħidu li ħadu dak li kien isir fl-imtada, ġifieri jekk taqra x'għamlu, ma dawk kienu l-Manuel Theatre Dramatic Academy, il-Manuel naħseb hemmhekk għandna problemi, ġifieri nkun skiet, ma narax ħafna kollaborazzjoni, ma nara l-ħadd li ipoġġi bil-qeda u jgħid tara hawnhekk hawn ekosistema fejn hawnhekk qed inħarġ it-taħriġ qed isir bl-Ingliż u hawnhekk qed isir bil-Malti u noħolqu bilanċ. Dak il-bilanċ m'hemmx. Is-settur privat huwa primarjament targeted biex jgħallem l-Ingliż. So fejn jidħol taħriġ nemmen li hemm problema u nemmen li għandu jkun hemm u ħadd gost nara li tħabbret illi ħajkun hawn simpożju fuq is-sitwazzjoni teatrali manka kulturali f'Malta u nemmen li dan l-affarijiet iridu jiġu mhux għax jiġifieri ħażin tal-hemm lingwa waħda jew bitnejn ma naħseb illi għandna nitkellmu dwarha u wkoll ma semmejniex il-possibilità tal-bilingwiżmu li jiena nemmen li fit-teatru huwa xi ħaġa li jekk naraw x'qed isir barra minn Malta hija komun immens. Is-Sudafrika għandhom 10 lingwi, it-teatru kollu tagħhom huwa bilingwi, kważi kollu. Jiġifieri hemm ħafna x'niddiskutu fejn tidħol lingwa. Fil-fatt meta qed issemmi dan nuqqas ta' bilanċ ħanejdulu hekk, taħsbu li ġej mill-fatt minn element ta' mentalità fis-sens is-soltu storja nħarsu lejn l-Ingliżi u naħsbu li dak huwa tajjeb, ġejja minn hemm dil-mentalità li għadha tant teżisti llum? Mela. Jien is-sitwazzjoni nara illi dak li għamel teatru ħafna drabi huwa riflessjoni ta' dak li qed tagħmel is-soċjetà. Ġifieri jekk għandna din nuqqas ta' identità lingwistika ma teżistix fit-teatru, teżisti fis-soċjetà tagħna. Ġifieri jekk tmur u tistudja l-edukazzjoni ħassib l-istess problema. Jekk aħna qed nagħmlu l-ġeografija nafu bliema lingwa għandna nagħmluha u għalfejn qed nagħmluha, ħafna drabi daw l-affarijiet jisom jorbtu kollha flimkien u jekk ma narawx illi rridu nindirizzaw xi ħaġa b'ċertu mod ma nagħmluhiex. Issa l-issue l-oħra, il-problema l-oħra hija illi kull darba li xi ħadd ħajamel teatru f'Malta naħseb xi ħaġa li ma teżistix forsi daqshekk f'pajjiżi oħrajn, irid jażel il-lingwa qabel jagħmel deċiżjonijiet oħrajn kważi. Issa dik id-deċiżjoni ħafna drabi ma ssirx biss bi kriterji teatrali, ħassir bi kriterji ta' l-udjenza tiegħi, minn fejn ġejja, x'qed tistenna. U naħseb il-fatt li d-demografija tagħna qed tinbidel, irridu nħarsu li għadin. Problema oħra li nara xogħol jiena hija li hemm tip ta' teatru bil-Malti illi jibqa' jħares il-ġewwa isna il-teatru bil-Malti xi drabi hemm xi nies jarawh bħala sfurzat li dejjem jinnegozja l-identità. Waqt li t-teatru bl-Ingliż dik forsi ħoss inqas, allura u iktar miftuħa l-esperimentazzjoni. U minħabba li għandek udjenzi li nafu bihom li ma jifhmux
bil-Malti, udjenzi li ma jfux bl-Ingliż ma naħsibx li jeżistu. Allura għandek dik is-sitwazzjoni li forsi tisbilanċja ftit favur l-Ingliż kif qed jgħid Sean. U anki semmejt l-emtada per eżempju, jekk nisira żball bl-Ingliż ukoll kienu. L-imtada bdiet bħala istituzzjoni li kella bħala mexxija tagħha nies li nbagħtu mill-Ingilterra, però ħafna mix-xogħol li kienu jagħmlu fil-bidu kien bil-Malti, jiġifieri kienu jagħmlu ħafna traduzzjonijiet ukoll traduzzjoni tal-klassiċi u tellawhom bil-Malti. Kienu istituzzjoni bilingwa. Sewa, jiġifieri il-bilingwiżmu huwa parti mit-teatru bħal mhu parti mis-soċjetà. Simon, fej jidħol il-kidba mill-lenti tiegħek il-bilingwiżmu? Jien fuq qed nitkellem għaliex qed nitkellmu ħafna fuq il-teatru bil-Malti. Però jiena laqas insejħilha sfida fil-verità, meta nkun qed nikteb illum il-ġurnata għalija tiġi awtomatika illi il-kidba jekk tħares lej skritt mhux se jkun bil-Malti mill-bidu tal-aħħar 100% għax min minna jitkellem hekk. Sfortunatament ngħid fl-opinjoni tiegħi ġifieri, imma dak li aħna nsejħulu code switching illum huwa ingranat fis-sistema fis-soċjetà tagħna u mhix ġast kwistjoni. Jiena nħossi li xi ħaġa li pereżempju għadna qed nibdew nittrattaw fil-letteratura tagħna, ġifieri kemm fuq livell ta' romanzi, fuq fit-teatru, ġifieri kull fejn tidħol il-kelma jew miktuba jew mitkellma. Illi aħna dejjem ngħidu għax aħna pajjiż bilingwali u għandna l-Malti u l-Ingliż u dejjem nitkellmu fuq il-Malti u l-Ingliż u l-għażla ta' se nużaw fuq il-prinċipju ta' abjad u iswed. Imma mhix hekk hija griża kważi il-ħin kollu l-ewwel ħaġa għax kif qed ngħidu l-idea li bniedem jitkellem bil-Malti f'kull frażi, kull ħaġa li jgħid qed issir iktar u iktar mhux komuni. U apparti minn hekk, jekk tneħħi n-nies li huma barranin, il-ġifieri ġew Malta jgħixu hawnhekk, allura ovvjament il-Malti hija lingwa li ma jafux jew forsi ħajitalmu waqt li jkunu qegħdin hawnhekk. Fostna l-Maltin l-għażla ta' għalfejn ħanitkellmu bl-Ingliż, għalfejn ħanitkellmu bil-Malti, għalfejn ħanaqilbu waħda l-oħra, fiha nnifisha tgħid ħafna dwar minn aħna bħala Maltin u naħseb dik fiha minn hekk biss, jiġifieri insa dwar xi ħajkun biċċa xogħol li ħadkun qed tikteb. Dik diġà hija xi ħaġa li jiena nsiba interessanti ħafna u li hija xi ħaġa li hemm bżonn tkun riflessa f'dak li aħna nkunu qegħdin niktbu għax jekk it-teatru ħajkun mera ta' minn aħna mela rridu nħarsu lejn. Pereżempju jiena niftakar mhux qed nitkellem żmien twil ilu ħafna, ma daqsa xahar snin ilu meta kont diġà qed nikteb, kien hemm min kien qed jirreżisti l-code switching fil-kitba jew grammatika ħażina. Min jitkellem bi grammatika ħażina, jien l-ewwel waħda ġieli ngħid sentenza u wara li ngħidha ngħid ma miltix sew u l-code switching qed jgħin b'mod sarkastiku. Ħafna nies jaħsbu bl-Ingliż jitkellmu bil-Malti jew jaħsbu bil-Malti jitkellmu bl-Ingliż, allura inti għandek anke il-mod l-istruttura ta' sentenza li hija mfarka. Għax il-kitba fit-teatru mhix eżerċizzju ta' lingwa perfetta, imma lingwa ħajja. U dak li hu ħaj perfett mhux. U nħossi li din it-tip ta' konverzazzjoni għadha nieqsa ħafna fuq livell ġenerali, letterarju, teatrali u hija importanti ħafna fl-opinjoni tiegħi. Biex inkompli ma' qed tgħid Simon, barra l-ewwel nett, jiena naħseb jiena ma tantx nagħmel bl-idea tal-identità, ma l-unika filosofikament l-unika raġuni li teżisti il-kelma li huwa fil-lingwa tal-bniedem, kif jaħseb il-bniedem, illi mbagħad taffettwa ovvjament il-bqija ta' xint. Allura nemmen illi kif qed tgħid Simon, irridu niddeċiedu ftit lingwistikament minn aħna jew fejn sejrin. Imma fejn jidħol it-teatru hemm realtà oħra illi ma nafxux preżenti wkoll fil-kitba pubblikata u naħseb li jiena nemmen illi differenza ta' ħafna pajjiżi oħra, l-Ingliż aħna qatt ma mill-neħtana. Dejjem ġo moħħna huwa taħat ieħor. Allura nkollu nikkumparawh ma' ħadd ieħor. Anke fit-teatru jekk ikollok attur illi ma jgħidx l-aċċenti Ingliżi dana u attur, issa jiena nemmen li attur tajjeb. Li laqas huwa aċċent Ingliż fl-ewwel. Eżatt, li attur tajjeb jista' jagħmel kwalunkwe aċċent, imma forsi inti fi play għandek bżonn aċċenti differenti, ġifieri jiddependi l-casting u hekk. Imma li qed ngħidu eżempju semmejt l-Afrika. L-Afrika jgħidu African English.
Australian English, American English. Għana l-idea ta' Maltese English is looked down upon. Nirradikolawa kważi. Eżatt, ġifieri l-idea li rridu nagħmlu l-English as the Queen's English għada preżenti immens fil-fema tiegħi. U għalhekk naħseb li affarijiet bħal bilingwiżmu fit-teatru, code switching u hekk huma għadhom kważi tabu subjects. Minħabba l-fatt li meta qed nitkellmu fuq l-Ingliż naraw xi ħaġa li isma' irridu nagħmluha bħal ħaddieħor. Meta ma naħsibx li għandu jkun il-każ. U naħseb li t-teatru għandu jesperimenta aktar bil-ħaġa. U t-tieni ħaġa wkoll huwa kif semma Marko, hemm ukoll din l-idea ta' stili teatrali li forsi hija oltre mid-diskussjoni tal-lum ta' l-letteratura ta' teatru bil-Malti, imma jiena nemmen ukoll li meta kont nagħmel l-argument tat-taħriġ illi qed jiġi ħafna minn ċertu lingwa, anke l-istil. Llum il-ġurnata hekk tmur l-Edinburgh Fringe Festival illi ħafna jarawh bħala fulkru, tara ħafna minn dak l-istil illi qattar hawnhekk. Imma it-teatru Mediterran, Taljan, Spanjol u iktar Mediterrani, naħseb li għanqas preżenti, għal xi raġuni fit-taħriġ ma narax skola b'saħħitha fil-Kommedja dell'arte li għalihom dnub enormi. Għax kemm xi ħaġa iktar Mediterranja minn hekk, għalfejn qed immorru għal skola tant il-bogħod minħabba forsi għal colonial past. Imma dawn huma argumenti interessanti li naħseb li għandhom jiġu diskussi aktar bejn dawk li jistgħu jibdu xi ħaġa fis-settur biex ikun hemm iktar bilanċ u fl-aħħar mill-aħħar biex ikun hemm iktar kollaborazzjoni. Dina ġifieri importanti għal ħares niġu f'sitwazzjoni fejn ikollok fejn kien hemm qabel jiena meta kont żgħir niftakara. Ma nafx Simon, imma kien hemm realtà ta' inti jew taħdem bil-Malti jew taħdem bil-Ingliż. Dimma li kif jibdew jrak taħdem ma' tnejn bdejdu ju da ma jafx fejn għaddaqsej kważi. Jiena għaddejt minnha, ġifieri issa jiena derġejt teatru bitnej, reċtejt teatru bitnej, imma kienet teżisti. U għall-ħares nerġgħu morru hemm, illum ġurnata għandna nkollaboraw aktar, imma naraw ukoll li l-pjattaformi li hemm biex jgħalmu jew biex jipprogrammaw qed ikollhom il-konverzazzjoni. Semmejt kelma interessanti l-esperimentazzjoni. Għax ovvjament qed nitkellmu fuq teatru bil-Malti, mingħajr ma rridu ħana nitkellmu fuq l-identità, għax kif qed ngħidu huwa riflessjoni wkoll, il-lingwa hija riflessjoni tal-identità tagħna parti mill-identità. Fuq livell ta' esperimentazzjoni, taħsbu li qed issir, taħsbu li hemm x'imkien fejn it-teatru bil-Malti jista' jmur li s'issadna lanqas biss ħsibna fih? Iva, hemm x'imkien fejn jista' jmur. Hemm ħafna fejn jista' jmur. Naħseb li qed isir, ġifieri aħna jiena nista' nitkellem fuq li għamilna aħna biex ma ngħidx fuq is-settur, imma naħseb li għamilna teatru differenti ħafna bil-Malti. Għamilna anka bħala suġġetti ġifieri u diskutejna suġġetti differenti, però jekk qed tistaqsi dwar stil sperimentali, naħseb li qed nippruvaw nagħmlu fil-programm huwa li kemm jista' jkun nisfidaw u nixbdu t-teatru Malti biex jagħmel affarijiet li forsi qed isiru fid-dinja, teatru interattiv, teatru immersiv, teatru li juża ċertu teknoloġiji u hekk mhux se noqgħod insommi proġetti, imma naħseb illi bil-mod qed isiru affarijiet u milli forsi Simon tista' titkellem iktar minni fuq anke produzzjonijiet li jinvolvu żagħżugħ hekk qed nara ħafna affarijiet li qed jippruvaw isiru differenti mhux kif qal Marko forsi bit-teatru Malti kif konna nafu li ħares lejna li qisu jrid jirrispondi xi domanda, għandu dmir li jispondi xi domanda fuq minn aħna. So, naħseb li qed isir ma ħeba għandna fejn morru. U taħseb li hemm relazzjoni bejn l-istil, ġifieri qed nikdbu l-kitba it-teatru tradizzjonali. it-teatru li inti mort u rajt xi ħaġa sseħħ fuq il-palk, eċetera. Fejn qed nitkellmu fuq it-teatru interattiv, pereżempju, teatru stili differenti. Taħseb li hemm iktar lok ta' esperimentazzjoni anke fejn qed nitkellmu fuq code switching, jew inkella isu hemm tendenza li t-teatru li naraw fuq il-palk ħajkun it-teatru li jitkellem dwar il-Malti. Jiena naħseb irridu nagħmlu naqa' distinzjoni, għax l-esperimentazzjoni qiegħda qed insemmu ġiex affarijiet differenti fl-opinjoni tiegħi li huma tnejn importanti, imma li qed isemmi xogħol iktar huwa l-esperimentazzjoni fil-ħadma tax-xogħol meta inti tibda taħdmu li dik tista' ssir anke bil-proġetti klassiċi pereżempju. Ġifieri inti qed taqbad xogħol li laqqas biss huwa miktub minn bniedem li twieled Malta u għandu xejn x'jaqsam mal-pajjiż. Kellek it-traduzzjoni, jista' anke ma jkunx hemm traduzzjoni għax tista' tuża l-Ingliż u xorta tkun sperimentattiv għax tista' tuża
allegorija, metafora u xorta tagħmlu validu għal fejn qegħdin aħna u jkun esperimentattiv b'dak il-mod. Imma mbagħad ukoll inħoss jiena li hemm bżonn ta' esperimentazzjoni kbira fuq xogħol oriġinali minna, minn nukleu ta' nies illi qegħdin jaħdmu fl-isfera teatrali għaw Malta. Kieku kelli ngħidlek fejn qed isir l-aktar esperimentazzjoni, naħseb iktar fejn qed jgħid xogħol qed isir. Fuq livell ta' xogħol ġdid naħseb hemm ħafna iktar fejn imirħu. Naħseb iktar xogħol Marku biex jitkellem fuq għadik, imma personalment nħoss li jekk hemm bżonn nibbuttaw ħafna hija hemmhekk. Jekk nista' norbota ma' ħaġa oħra, xi ħaġa li forsi ma semmejniex biżżejjed s'issa hija l-udjenza u kif nippruvaw nersqu lejn l-udjenza. Naħseb it-tip ta' sperimentazzjoni biex inġibu l-udjenza lejn it-teatru illi juża l-Malti fl-aħħar 20 sena, fl-opinjoni tiegħi kienet ftit żbaljata fis-sens illi kien hemm żmien 20-30 sena ilu meta n-nies donhom ma rridux imorru jaraw teatru bil-Malti, forsi ma kienx hemm testi interessanti qed jinkitbu eċetera eċetera. Issa dik inbidlet, però inbidlet jidher li jien l-iktar għaliex il-teatru li beda jiġbed l-udjenza kien teatru bil-Malti illi jafża li se jxokkja, jafża li fih il-klim ħażin, jafża li n-nies se jinżaw, jinnaf jafża li hemm id-da. U mlejnihom it-teatru, s'issa għadna nimlewhom. Però naħseb hemmhekk l-ewwel nett l-iskop għall-esperimentazzjoni qed issemmi Simon ma narax. U wisq nibża illi nerġgħu xi darba nixbaw naraw in-nies jinżaw, nixbaw nisimgħu n-nies jidaw u nerġgħu ngħidu mat-teatru Malti x'qed jagħtina. U jerġa' jkollna kriżi kbira ta' udjenza, ġifieri tajjeb nifhmu li mhux kull meta għandek teatru mimli, it-teatru mimli għal raġuni tajba u mhux l-aħjar teatru, laqas l-aħjar teatru bil-Malti mu jimla t-teatri jew jimla l-ikbar teatri, ġifieri naħseb għandna naraw ftit. L-udjenzi tagħna kif qed nrawmuhom forsi tidher ftit paternalistika, ma l-idea li udjenza tassorbi dak li tipprovdilha huwa fatt, ġifieri irridu nifhmu x'qed nagħtuha u fejn irridu neħdu l-udjenzi tagħna wkoll. Imma allura qed ngħidu li l-udjenzi forsi jridu s-sensazzjonaliżmu jew l-udjenzi l-unika ħaġa li qed tiġbidhom lejn teatru allura huwa s-sensazzjonaliżmu jew għax huwa sensazzjonaliżmu bil-Malti għax jeżisti teatru sensazzjonali li mhuwiex bil-Malti u ma naħsibx li hemm dak l-interess kważi kważi. Imma forsi għal ħafna membri tal-udjenza dik hija id-differenza li tressaqhom lejn it-teatru. Tajjeb, u qed ħallsu l-flus u għandhom dritt għaliha u hemm min jipprovdiha. Però naħseb illi it-teatru issa jagħmel affarijiet oħrajn u xorta jiġbed l-udjenza. Imma kif għadna kollox marbut mal-affarijiet l-oħrajn. Irid ikollok udjenza illi fil-qasam fil-oqsma l-oħrajn ta' ħajjita tidrab affarijiet forsi iktar impenjattivi u tistenna li tkun sfidata li tmur tara teatru impenjattiv. Ġifieri dak jiddependi minn edukazzjoni minn affarijiet oħrajn ukoll. X'għan qed narak taqbel. Għax fuq li għad naħseb li qed ninsew ukoll li aħna jiena nemmen li l-Malti għad għandu ħafna ktajjen. Aħna jiġifieri aħna is-sittinijiet jew affarijiet bħal living theatre u da aħna Malta daw biżnihom kollha. Jiena f'Sulari fuq Strada Stretta kienu qalu li ngħid il-kelma tibda biż u qalu li apparentament kienet l-ewwel darba, kien ma qasna fux konfermata ngħidu kelli ngħidha bħala whisper. Jiġifieri u dan qed nitkellmu kemm 15-il sena ilu kemm. Jiġifieri meta qed ngħidu, meta tgħidha dik ukoll tgħid meta kif jafu kollegi tiegħi dawn l-affarijiet ilhom jinkitbu żmien. Jiġifieri ċertu sensazzjonaliżmu nemmen illi huwa prodott tal-fatt li bdejna tard ħafna illi nkunu liberi, jiena anke fuq it-television jew fuq film u hekk biex tara ċertu mera tal-ħajja li kif qalet tajjeb ħafna Simon, it-teatru ma jridx ikun perfetta xi ħajja mhux perfetta. Biex tara dik il-mera tal-ħajja ma tantx għandek opportunitajiet imma taqleb Netflix tara kemm trid u tara minn kollox.
Jiġifieri irridu nkunu wkoll konxi li meta tarhom bil-Malti xi affarijiet mhumiex familjari f'dinja artistika daqs il-lingwi oħra, ġifieri dik naħseb hija l-udjenza tħossha. Madankollu nemmen ukoll li hemm ir-riskju li meta nitkellmu fuq sperimentazzjoni issa letterarja bil-Malti, naħsbu li kif qed jgħid Marko l-essenzjonizmu huwa sperimentazzjoni, meta kif qed ngħidu stilistikament mhuwiex. Però naqbel ma' Simon li u anke nemmen li għandu jkun hawn aktar diskussjoni bejn l-entitajiet li jistgħu jibdu xi ħaġa biex joffru pjattaforma l-kittieba biex jesperimentaw. Ġifieri aħna l-ewwel xogħol ġo teatru li għamil, l-ewwel xogħlijiet li għamil Teatru Malta kienu tnej bil-Malti wieħed barra l-Arċilla, ma l-ewwel xogħol li għamilna ġo teatru kien xogħol bil-Malti ta' żagħżugħ bil-Malti bħala Teatru Nazzjonali. Ġifieri nemmen illi għandu jkun hemm aktar pjattaformi biex żgħażagħ flimkien ma' ċertu professjonisti ikunu jistgħu jesperimentaw. Kif qalet Simon, mhux bil-Malti biss, għax fl-aħħar mill-aħħar jiena dejjem ngħid tkun artist led. Ġifieri qatt ma mor fuq ċaħta, bil-forsi tikteb bil-Malti, jekk dajr tikteb. Bl-Ingliż jew tikteb bil-lingwa. Imma naħseb li għandu jkun hawn ħafna aktar jekk qed insejħu l-kelma sperimentazzjoni jew opportunità biex toħloq xogħol illi huwa frisku jisfida bil-lingwa tagħna li taf li mhux se jibqa' ġol xogħol. Ġie ma tantx jiena fan ta' meta jkollok kompetizzjonijiet li mbagħad ma tafx ħejġri bix-xogħol. Kważi kienet teżisti il-Premju Francis Bejjer le biex ikun hemm anke dik il-pjattaforma biex jiġi żviluppat xogħol teatru bil-Malti. Però m'għadux jeżisti x'inhi s-sitwazzjoni tal-premju l-ewwel ġurnata. Ħarset li il-Premju Francis Bejjer kien jeżisti ħewa minn ħafna ġid u Simon repetuk mis se żball xi darbtejn. Dak iż-żmien kont meta kont naħdem il-Kunsill tal-Arti kien s-silu nara, konna wkoll bdejna din l-idea ta' pubblikazzjonijiet, jiġu pubblikati x-xogħlijiet. Naħseb illi issa li se jiġri huwa nista' ngħid li Teatru Malta se jitrasforma il-Premju Francis Bejjer f'kompetizzjoni teatrali imma dak li qed insejħulu Atelier Francis Bejjer fejn dawk li jagħmlu t-teatru, dawk li jiktbu t-teatru ma jagħmluh jista' jkollhom x'imkien fejn jiltaqgħu jitkellmu fuq dal-affarijiet fuq it-teatru kif sejru anke jesperimentaw b'xi xogħol u jkollhom feedback there and then. Immodellat fuq affarijiet bħal eżempju l-Amerika għandhom l-Actor Studio, ma anke l-Ewropa u ħafna minn dat tip ta' opportunitajiet. Naħseb illi hemmhekk ħajarġa jiġi l-opportunità biex dak li kien jagħmel Premju Francis Bejjer jagħmlu b'mod iktar kontemporanju. Llum il-ġurnata l-idea ta' kompetizzjoni ta' kitba li tiktibha mhux għal palk imma biex jaqraw ġurija u hekk ma naħsibx li xi ħaġa li kontemporanjament qed tara tiġri immens daqs qabel. So naħseb illi hemm modelli ġodda ta' mentorships ta' pjattaformi hekk qed nippruvaw issa illi l-eredità tal-Premju Francis Bejjer tmur l-hemmhekk. Forsi jekk nista' nżid xi ħaġa, naħseb waħda mill-problemi bqajna marbutin magħha hija li f'nofs is-seklu 20 kienu n-nies tal-letteratura li jiddeċiedu xjot tat-teatru. U bqajna marbutin mal-idea li t-teatru tajjeb joħroġ minn awtur tajjeb. Naturalment, hemm dak ukoll, imma naħseb kif qed jgħid Jon, issa rridu ninqatgħu minnha dik u nevalwaw il-kitba bħalma nevalwaw aspetti oħrajn tat-teatru, mhux il-kitba waħedha li ħafna drabi tibqa' fil-kexxun. Dak is-sens naħseb. Jiena naħseb li iktar ħaġa importanti hija li l-ebda tip ta' kitba idealment m'għandha tkun maqfula fil-kexxun, imma speċjalment it-teatru, għax it-teatru ma jiqafx mal-aħħar sentenza li inti tikteb bħala l-kittieb jekk ħadd tikdbu għal dak l-iskop. Tista' ma tikteb xejn għax il-punt kollu tat-teatru la li jinqara u laqqas li jiġi studjat imma li jiġi mħaddem letteralment fuq il-palk. Ġifieri hemm perspettiva hemm parti minnha li hija ħajja li għandha bżonn issir u li jidħlu mbagħad tim ta' nies oħra illi ikomplu jżidu fuq dak li jkun għamel il-kittieb. Jien personalment inħoss li xi ħaġa li hija importanti ħafna kultant inħoss naqra li forsi tlifna ftit hija li l-idea ta' sperimentazzjoni m'għandix biss tkun fil-kontenut
tax-xogħol fil-mod ta' kif ix-xogħol mbagħad jiżvolġi fuq livell fiżiku mbagħad meta jmur fuq il-palk. Imma anke l-opportunità illi inti ikollok iċ-ċans, speċjalment mhux jekk għadek tibda biss, ġifieri għax ma ħossx li hemm punt ta' fejn tkun wasalt. Imma li inti jkollok l-opportunità illi l-oġġett tippruvah, speċjalment fit-teatru għax il-kidba hija solitarja ħafna, imma il-tranzizzjoni biex it-teatru jiġi ħaj hija l-kontra u dak li tkun qed tisma' ġo moħħok inti ħafna drabi meta mbagħad tarah ikun hemm bżonn ħafna aktar żvilupp u dik hija xi ħaġa li kultant inħoss f'dawn l-aħħar ftit snin u naħseb hija riflessjoni ta' kemm il-ħajja saret maġla. Il-ħajja saret maġla ħafna, il-kompetizzjoni għall-attenzjoni tagħna saret eċċessiva, ġifieri konna qed nitkellmu fuq udjenzi. Ma ninsewx illi llum il-ġurnata diġà kultant ikonna problema biex inġibu l-udjenzi fit-teatru, imma dak li qed jilab biex jerbaħ l-attenzjoni tal-udjenzi kiber ukoll għax illum il-ġurnata minn fuq is-sufan tad-dar tiegħek tista' litteralment tara kollox u kull imkien, mela biex nikkonvinċik biex tbiddel tilbes tħallas u tmur it-teatru saret sfida ħafna kbar. Jiġifieri dawn huma kollha affarijiet li rridu nżommu f'moħħna, jiena nemmen ħafna li hemm bżonn tesperimenta u tiżbalja għax minn hekk titgħallem. Ma nafx, anka dil-pandemija ma nafux x'ħat għamel, pereżempju, ma nafux jekk diġà kellha effett kbir fuq it-teatru, ġifieri min jaf. Fil-fatt li interessanti hemmhekk naħseb xogħol iktar kmieni semma l-kollaborazzjoni, kważi anke l-kollaborazzjoni bejn dawk li huma involuti fil-qasam tat-teatru, dawk li huma involuti fil-qasam tal-letteratura, ma nħoss li għatem biżejjed, ġifieri qed nitkellmu fuq pjattaformi, kważi anke fuq dak il-livell, mhux pjattaforma biss li għandha teżisti fit-teatru, imma pjattaforma li tiftaħ iktar forsi t-teatru għal dawk li jixtiequ jikkontribwixxu, li jixtiequ joħolqu x-xogħol għalih u forsi jsibuha bitqila għax. Forsi nżid mal xi ħaġa li qalu kemm Marko kemm xogħol. Jiena kultant inħoss li qatt għandna ħafna ankri u forom illi konvinċejna lil nfusna illi hekk għandu jsir biex jinkiteb skritt, hekk għandu jsir biex tittella produzzjoni. U nħoss li issa tallimna biżżejjed inna nimxu waħidna mingħajr l-effett kolonjali speċi ta' għal ftit imma mhux ftit ħafna laqqas. Ma naħseb li parti mit-tiġdid tat-teatru għandu jkun dak ukoll li nibdew nkissru naqra dawn l-ankri u nippruvaw nimirħu naqra f'postijiet ġodda. U biex nżid ukoll ma qed tgħid Simon, l-opportunità li bdiet issemmi u l-opportunità qed issemmi inti biex jitlu l-nies, l-opportunità li tiżbalja Malta teżisti ħafna inqas mill-Ewropa u d-dinja kollha. Għalfejn għax aħna hawn produzzjonijiet li jsiru fuq 3 ijiem u daqshekk, ma tarahomx aktar. Meta fl-industrija jagħmlu produzzjoni ta' 3 ijiem, imma biex imorru lura jirranġaw il-kitba, jirranġaw id-direzzjoni, jerġgħu jitkellmu u mbagħad jagħmlu produzzjoni propja. U di tiġri kemm il-darba. Ġifieri dana aħna qed nippruvaw nagħmlu naqra bħala Teatru Malta, imma aħna għandna l-opportunità rridu noffru l-privat dan is-settur. U hawnhekk fejn forsi l-pandemija nibda nistaqsina għalfejn qed nagħmlu dal-affarijiet online biss meta nistgħu forsi immorru fi żmien ta' żvilupp fejn dawn l-artisti issa li ma jistgħux idaħlu ħafna nies, idaħlu ftit nies imma jagħmlu feedback sessions biex dan ix-xogħol li ħajsir wara ikun ħirex b'saħħtu. Ma ninsewx illi bħalissa qed naħdem fuq proġett ta' Franca Rame u Dario Fo li u Marko qed jagħmel editing ta' ktieb illi kienu jgħidu li l-ikbar kollaboratur tagħhom fix-xogħol finali kienet l-udjenza. Ġifieri kienu jmorru jagħmlu x-show, imorru lura u jerġgħu jikbu. Dik kif taf Simon sfortunatament ma tantx narawha hawnhekk anke għax naħseb m'hawnx il-pjattaformi u l-istruttura biżżejjed biex issir. Aħna bħala Teatru Malta nippruvaw nofruha u anke Teatru Manwel għamel xi xogħlijiet imma biżżejjed is-settur privat għandu din l-opportunità. Grazzi Sean, grazzi Simon, grazzi Marko, taħdita vera interessanti, ħafna x'nu modu. Grazzi ħafna, grazzi lil dawk li segwewna illum u l-lejla tajba.